Deborah Sid, Diana, Angel u Jessica huma l-erba' kantanti Maltin li fil-ġranet li ġejjin se jirrappreżentaw lil pajjiżna fil-festival prestiġjuż Sanremo fl-Italja. Il-kantanta Jessica Spiteri spjegat li hu ta' onur għalija li għall-ewwel darba f'dan il-festival se jkun hemm rappreżentanza Maltija. Kontenta ħafna li ġiddin l-opportunità li bħala Maltija l-ewwel darba li għaddejna s-semifinali u kellna l-opportunità li mmorru għas-semifinali. Dan kollu grazzi għal Marilanda Maiello. Il-kantanta Deborah Sid saħqet li lan tagħha u li flimkien mal-oħrajn jiksbu riżultati tajbin u jagħmlu unur lil Malta. Nitilqu nhar l-erba' tal-ġimgħa d-dieħla, ħankomplu bl-auditions tagħna, ovvjament inkomplu nikkompetu u nisperaw li niksbu riżultat tajb. Il-kantanti temmew l-intervista mal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' One billi paxxewna bin-noti ta' diska popolari Taljana. Dimmi che sai che solo